L-aħħar iltqajna bdejna biex naraw il-għala kull Kristjan għandu jkun familjari mal-ktieb tas-Salmi u jitgħallem iżommu bħala l-dieta spiritwali tul il-pellegrinaġġ tiegħu. Bdejna biex rajna li l-Salmi l-ewwel qed jgħallmuna nfaħħru lil Alla kif huwa l-privileġġ kbir ta' dawk kollha li jafuh u wkoll jesponi l-kundizzjoni umana, juri minn xiex aħna magħmulin. Li aħna għalkemm konna midinbin issa Alla ġabarna fih danu u jifhimna. Ukoll rajna kif is-Salmi jgħallmuna kif navviċinaw l-Alla, kif nersqu lejh bil-qima u l-adorazzjoni tagħna u wkoll rajna kif is-Salmi jimmotivawna jħajruna għal komunjoni spiritwali aktar mill-qrib mal-Alla biex ma nissodisfawx ruħna bil-ftit. Imma nafu li Alla li jixxenna għal komunjoni tagħna iva għamilha possibbli għalina biex aħna ingawduh anke fuq din l-art. Illum se nkomplu naraw kif is-Salmi jgħanqlu fina tjieba vitali. Meta ngħid tjieba dak bl-Ingliż insejħula godliness, u ċoe stil ta' ħajja tajjeb. Stil ta' ħajja f'ubbidjenza konsistenti lejn Alla l-imbierek. Is-Salmi idaħħluna f'atmosfera fejn bħal pjanta maħruġa għax-xemx u msoqqija dik il-pjanta tisbieħ u toħroġ il-fjuri tagħha. Hekk ukoll Kristjan. U aktar ma jersaq lis-Salmi, aktar is-Salmi għanqlu fih din il-tjieba vitali. Għanqlu fina dawk l-affezzjonijiet qawwija speċjalment għal-liġi qaddisa tagħna. Infatti is-Salmi jibdew b'din in-nota. Ħin il-bniedem li ma jimxix fuq il-part ħżiena imma l-għaxqa tiegħu hija fuq il-liġi tal-Mulej u lejl u nar jimmedita fuq il-liġi tiegħu. Din hija biex ngħidu hekk il-ċavetta tas-Salmi kollha. Il-kelma t'Alla illi hija ċelebrata b'mod fenomenali f'Salm 119 fit-tul ħafna imma wkoll f'partijiet oħra. Pereżempju f'Salm 19 minn vers 7 quddiem. Il-liġi tal-Mulej hija perfetta u taħyi r-ruħ. Ix-xhieda tal-Mulej jisewwa u tagħmel għaref lill-belieni. Il-preċetti tal-Mulej huma dritti u jferħu l-qalb. Il-kmandament tal-Mulej huwa safi u l-għajnejn idawwal. Pur huwa l-biża' tal-Mulej u jibqa' l dejjem. Il-ġudizzji tal-Mulej huma sewwa u ġusti kollha kemm huma. Ta' min jixtieqhom aktar mid-deheb, iva aktar minn deheb safi. Oħla mill-għasel u mill-qtar tax-xhieda. Il-qaddej tiegħek ukoll bihom huwa mdawwal u premju kbir hemm fil-ħarsien tagħhom. Is-Salmi allura qegħdin jippromovu din it-tjieba jew il-pjetà vitali li Alla tant jixtieq jara minnha. Imbagħad ukoll il-Salmi jesprimu l-leħen tal-Knisja Universali. Is-Salmi huma miktubin għall-ulied kollha t'Alla matul iż-żminijiet. Dak li jagħmluhom tant sabiħ u neċessarji għalina lkoll illum. Il għaliex is-Salmi jintroduċuna għax-xirka tal-Qaddisin. Jagħtuna fehma illi Alla għandu poplu. Alla għandu poplu inferrex mad-dinja u frattant li jafna bisimna. U allura dan il-poplu bħala unità waħda ikantaw flimkien u jqimu lill-istess Alla flimkien. Pereżempju Salm 89 vers 8 naqraw La tiftakrilniex ħtijietna tal-imodi. Ħalli l-ħniena tiegħek tiġi malajr tilqana għax aħna wisq umiljati. Ejna u Mulej tas-salvazzjoni tagħna. Għall-glorja ta' ismek u ħlisna u naddaf dnubietna għall-imħabba ta' ismek.
Għaliex il-ġnus għandhom jgħidu fejn hu Alla tagħhom? ħajkun magħruf fost il-ġnus quddiem għajnejna l-ħlas għat-tixrid tad-demm tal-qaddija tiegħek. Ħajasal qudiemek it-tnejjid tal-imjasrin. Skont il-kobor tal-qawwa tiegħek salva l dawk li huma kkundannati għal-mewt. Din hija l-għajta tal-Knisja Pellegrina, Knisja li ħafna drabi hija maħqura fi tas-Salmi naqraw li aħna madu din bħala naċ għall-biċċerija, bħala naċ għall-qatla. Ma Pawlu jgħid imma f'dawn il-ħwejjeġ kollha aħna aktar minn rebbieħa permezz ta' dak il ħabna. Alla għandu poplu tiegħu illi ħalef dak il-poplu iwasslu sal-glorja eterna. U allura biex ngħaddu għal raġuni oħra għala imisna inkunu mitla tas-Salmi. Għax is-Salmi irrawħu fina tama u għandna bżonna tama. Għandna bżonn nkunu konvinti li fit-tmiem tal-vjaġġ il-tmiem tagħna huwa wieħed tajjeb. Għalkemm nistgħu nsofru mbagħtu afflizzjoni u n-nies ma jagħmluniex u nkunu persegwitati imwarba fil-ġenb, fl-aħħar l-istorja hija waħda favorina. Dik hija t-tama ta' kull Kristjan, ta' kull mara u raġel u tifel u tifla li għarfu lil Mulej matul ħajjithom. Fil-ħajja u fil-mewt, is-Salmi juruna li ta' bilħaq hemm tama. Hemm Alla l-ħaj u dan Alla l-ħaj huwa interessat jimpurtah minn uliedu u finalment jivvindikhom. Allura imqarik għaddejjin minn stress u minn dieqa u minn oppressjoni kapaċi nisiltu in-nijiet ta' mistennija qaddisa. Li aħna li nistennew lil Mulej, il-Mulej finalment se jintervjeni fil-każ tagħna u joħroġna għad-dawl tiegħu. Pereżempju Salm 16 minn vers 8 fejn jgħid jiena għedt il-Mulej dejjem quddiem għajnejja. Bil-ju fuq l-lemin tiegħi jien ma nitħarrekx, għalhekk ferħan qalbi. U titenna l-glorja tiegħi, jistrieħu wkoll ġismi fil-kwiet, għax int ma tħallix lil ruħi f'Xeol jew fis-salta tal-imwiet. U lanqas tħalli il-qaddis tiegħek jara l-ħofra. Int turini l-modja tal-ħajja quddiemek hemm il-milja tal-ferħ fuq lemintek hemm għaxqa għal dejjem. Allura l-awtur David illi sikwit kien persegwitat u imħabbad matul ħajtu anke bħala sultan isib it-tama tiegħu falla l-imbierek. L-aħħar raġuni, ma raġuni kbira ħafna. Għalfejn għandna naqraw is-Salmi b'devozzjoni hija din. Is-Salmi penġulna lil Kristu. Min qabel l-inkarnazzjoni tiegħu, min qabel ma twieled, Kristu jinsab fis-Salmi. Meta tkellem ma' Kleofa u sieħbu huma mexxin lejn Emmaus, Ġesu għadu kif kien irxuxtat mill-mewt, fettilhom l-Iskritturi. U beda minn Mosè u s-Salmi u l-Profeti. U għarrafhom kemm kien neċessarju illi il-Messija l-ewwel ibati imbagħad jidħol fil-glorja tiegħu. Is-Salmi jitkellmu dwar Kristu. Kristu jitkellem fis-Salmi. Kristu jitkellem fis-Salmi. Dal rajtulkom minn vers 16. Infatti l-Apostlu Pietru jikkwotah fil-priedka tiegħu fejt il-50. F'Pentekoste dak l-istess jum meta niżel l-Ispiritu Santu bil-qawwa fuq id-dixxipli u allura twieldet il-Knisja tal-Patt il-ġdid, Pietru juri illi dak li qal David li ferħani qalbi u titenna l-glorja tiegħi għax inti ma tħallix lir-ruħ fis-salta tal-mwiet. Hemmhekk Pietru qalilna li propjament u f'sens aktar profond huwa Kristu qed jitkellem. U kien qed jgħidu lill-Alla l-Missier illi int ma tħallix ruħi f'Xeol. Għax iva ta' bilħaq Ġesu ingħata l-mewt imma mat-tielet jum kien irxuxtat
biex ġismu ma jarax it-taħsir. F'ħafna porzjoni tas-salmi naraw lil Kristu jitkellem. Jew il-Kristu illi huwa figurat minn qabel permezz ta' dawn l-awturi sagri. U allura aktar u aktar issa għandna raġuni hawnhekk validissima jekk iridu nsiru nafu lil Ġesu Kristu bil-sentimenti tiegħu, bir-rieda tiegħu, il-karattru sabiħ tiegħu. Ejjew naqraw is-Salmi. Għaliex hemmhekk insiru nafu u nitennew aktar u aktar fis-Sid u Salvatur tagħna Ġesu Kristu.